Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn flimkien mal-mara tal-Prim Ministru Lydia Abela inawgura kliniċi ġodda tal-kura tas-saħħa mentali fiċ-ċentru tas-saħħa f'Ħalqormi. Għadd ta' timijiet multidixxiplinarji li jinkludu psikjatri, nurses, psikologi, social workers u occupational therapists bdew joffru s-servizzi tagħhom minn dan iċ-ċentru f'dik li hija waħda mill-bitliet strateġiċi inkluż fl-Istrateġija Nazzjonali dwar il-kura tas-saħħa mentali. Id-Deputat Prim Ministru u l-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega li b'din il-bidla l-pazjenti li jieħdu l-kura għas-saħħa mentali m'għandhomx bżonn bil-fors imorru l-Isptar Mater Dei jew l-Isptar San Luqa għas-servizz tal-professjonist, iżda jibqgħu fil-komunità stess. Dan peress li għall-ewwel darba wkoll minn dan iċ-ċentru se jingħata servizz minn psikjatri fil-qasam tal-anzjani kif ukoll tad-diżabilità intellettwali. F'dawn l-aħħar xhur minn mindu varajna l-Istrateġija Nazzjonali għall-Kura tas-Saħħa Mentali, bdejna proċess biex nagħtu kemm jista' jkun servizzi tas-saħħa mentali fil-komunità. Naqtaw anqas il-bżonn li wieħed jidħol l-isptar u nagħtu aktar servizzi viċin il-komunità. Dawn il-kliniċi li qed ninawguraw dawn il-ġranet ġewwa Ħalqormi huwa eżempju ta' kif qegħdin naħdmu aktar viċin in-nies, aktar viċin il-komunità, b'tim multidixxiplinarju biex bekk nagħtu servizz aħjar anke fil-qasam tal-kura mentali. Lydia Abela enfasizzat f'pajjiżna madwar 35,000 persuna li għandha bżonn xi tip ta' kura s-saħħa mentali, numru li kiber tul il-pandemija. Appellat ukoll biex jiżdiedu s-servizzi fil-komunità għal kull membru tal-familja, inkluż it-tfal. Imma rridu nħarsu l-qudiem biex nindirizzaw l-isfidi li għandna qudiemna fejn qed naraw li n-numru ta' persuni li batu minn problemi ta' saħħa mentali qegħdin jiżdiedu b'mod partikolari matul din is-sena fejn kellna il-pajjiż, id-dinja kollha milquta minn din il-pandemija u għalhekk inizjattiva bħal din hawnhekk ġewwa ċ-ċentru ta' Ħalqormi hija waħda ta' min ifaħħarha u ta' min ikompli jinkoraġġiha.